Fid-diskors tiegħu bħala replika għal budget, il-Prim Ministru tkellem dwar is-suċċess ekonomiku li qed tikseb Malta. Semma kif il-Gvern reġa' laħaq il-miri finanzjarji tiegħu fosthom dak tad-deficit. U dan id-deficit enormi illi writna niżżilnieh minn 3.6% għal 2.6%, 2.1% għal 1.6% u issa nimmiraw għal 1.1%. Dawn il-miri ntlaħqu fi żmien meta l-Gvern żied in-nefqa tiegħu fl-edukazzjoni u s-saħħa u għalkemm tnaqqsu t-taxxi inġabru aktar flus biex qed ikun ikkontrollat ukoll id-dejn tal-pajjiż. Kenna wirt. Iwritna dejn tal-fuq minn 71%, Sur President. Irnexxielna nnaqsuh. Naqqasnieh għal 66.6% u s-sena d-dieħla ħannaqsuh saħansitra aktar għal 65% tal-ekonomija tal-ġid ekonomiku tagħna. Il-Prim Ministru fisser kif l-ekonomija kibret id-doppju minn kemm kibret taħt Gvern nazzjonalista, filwaqt li f'pajjiżna qed jimbtu setturi ekonomiċi ġodda bħall-edukazzjoni, is-saħħa, l-enerġija u l-loġistika. Dan qed isir ukoll għaliex hawn Gvern li jgħin in-negozji. Jien qiegħed hemm biex nippromuovi l-prodotti kollha u s-servizzi kollha ta' pajjiżna li żgur minix salesman tal-ejra u tal-firda f'dan il-pajjiż. Spjega kif il-kompetittività żdiedet ukoll bir-roħs fil-kontijiet tal-enerġija, xi ħaġa li qed tgħin biex il-kumpaniji joħolqu aktar impjiegi. Tant illi llum hawn inqas minn 5,000 persuna ifittxu x-xogħol. Fisser ukoll kif il-Gvern mhux se jaċċetta l-abbuż. Sur President, jien gburi li qed immexxi Gvern illi ma jiddejjaqx jaqaf il-min jabbuża mill-benefiċċji soċjali. Ma niddejjaqx. Il-benefiċċji soċjali dan il-Gvern irid jżidhom u jagħtihom il-ħaqqu u mhux il-min jisraqhom u ma jippurtanix, Sur President, mill-voti jew teddit ta' voti aħna ħanibqgħu nagħmlu dak illi hemm bżonn ħalli l-benefiċċji jmorru għand min verament jixraqlu. Iffaċċjat bil-kritika tal-kap tal-Oppożizzjoni li l-impjiegi żdiedu mal-Gvern, il-Prim Ministru wera bil-fatti kif ix-xogħol qed jinħoloq l-aktar fil-privat. Filwaqt li 72% tan-nies li daħlu jaħdmu fis-settur pubbliku kienu għalliema, LSAs, tobba u infermiera.